tajjeb. Illum 30 ta' Awwissu nilqakom mal-quddiesa ta' 22 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena mill-kappella fuq l-irdum ta' Ħaddingli iddedikata lil Santa Marija Maddalena. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra Father Fabio Attart, Salesjan li jaħdem fil-pastorali maż-żgħażagħ u membru fid-Dikasteru għall-Lajċi, il-Familja u l-Ħajja fi ħdan is-Santa Sede. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nagħti merħba lil kull min qed isegwina permezz ta' TVM2, permezz tal-mezzi l-oħra tax-xandir, nagħti merħba wkoll kif għadna kif smajna lil Father Fabio Attart, Salesjan. Ħaddingli mhuwiex biss magħruf għal Santa Marija u n-nies eżis ta' Ħaddingli imma wkoll għall preżenza sabiħa ta' Savio College u l-preżenza tas Salesjani. Father Fabio għandu xogħol importanti ħafna fl-ordni tas Salesjani fil-familja ta' Don Bosco, nitolbu ħafna lih biex il-mulej ikompli jinqeda bih din il-missjoni li jressaq iż-żgħażagħ u tant adulti lejn Ġesu permezz tal-karizma sabiħa ta' Don Bosco. Fil-bidu tal-inquddiesa fjum il-mulej ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba bżajna mis-salib tal-mulej. Aħna bdejna l-quddiesa billi raddejna s-salib. U din it-talba żgħiża tal-Knisja li tiġbor il-fidi tagħna hija dik li takkumpanjana ħajjitna kollha. Ġesu llum jgħidilna tibżgħux terfgħu is-salib kuljum. Ejjew nitolbu maħfra ta' kemm il-darba bżajna, tajna qalbna, jew ednilu le. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natubġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti kull mawla aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna li mħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarisulna bit-ħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari bil-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Qarraqtni mulej u jien tqarraqt. Kont aqwa minni u għelibtni. Jien sirt id-daħka ta' kuljum, kulħadd jiddieħaq bija. Kull meta niġi nitkellem, jien najjat, u nxandar, moħqrija u ħsara. Il-kelma tal-mulej seret għalija tajir u tmaqdir kuljum. U jien qed ma nsemmiħx aktar, ma nitkellimx aktar f'ismu. Issa f'qalbi hemm ħannar jaqbad. Maluq fadmi. Ejjejt inżommu maluq ġo fija, ma niflaħx aktar għalih. Il-kelma tal-mulej.
Sar mir responsorjali. Nejdu flimkien, għalik imxenna jien, mulej Alla tijaj. Mulej Alla. Alla tijaj jint. Li l-ekħar għan infittex. Ruħi bilaċ għalik. Għalik imxenna jiena. Bħal-art nixfa, maħruqa bla ilma. Nejdu flimkien, għalik imxenna jiena, mulej Alla tijaj. Għalek ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxa bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax tjiba tiegħek aħjar mill-ħajja. Xuf tejja x'għandu t-tifħir tiegħek ngħidu flimkien għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha. Nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħaliker mill-aħjar li semmen nimtela. U jagħmillek fommi xuftejja ferriħa. Ngħidu flimkien, għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għax int kont għajnun għalija, għaddel ta' ġwenjak nanni bil-ferħ. Mijek tingħaqad ruħi u intu weżinni bil-leminija tiegħek. Ngħidu flimkien, għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Nitlobkom ħuti għal ħnina talla, offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj, qaddis, joġob lill-Alla, jiġifieri l-qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femitkom, biex isejħilkom tarfu x'inhi r-rida ta' Alla, x'inhu it-tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Il-kelma tal-mulejn. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu jagħtikom spiritu ta' għerf biex tarfu x'inhi it-tama tas-sejħa tagħkom. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm, isofri ħafna mixjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu u jgħidlu, Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru, itlaq minn qudiemi ja xitan. Int tfixkila għalija għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu, jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Għax ikun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha imbagħad jitlef ħajtu. Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru, flimkien mal-anġli tiegħu. Imbagħad irott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Il-kelma tal-mulej.
Il-ġimgħa li għaddiet smajna li Ġesu isejjaħ lil Pietru blata. Il-blata tal-fili ta' Pietru li Ġesu jibni fuqha il-Knisja tiegħu. Illum Ġesu isejjaħlu tfixkil u juża l-kelma skandlu. Il-filmat bħalissa tiġibilna blata li fuqha mibnija din il-Knisja ta' Santa Marija Maddalena. Imma wkoll qed iġibilna blata fil-ħamrija li fil-passaġġ tista' tfixklek u li bil-Griek insejħula skandalon, skandlu. X'ġara? Ġesu jibda jkellem lid-dixxipli tiegħu fuq il-ħtieġa li ju għax irid jobdi lil missieru jilqa il-vjolenza, l-aggressjoni u l-mewt minn min ma jridx jilqgħu. Mhuwiex Messija li se jimponi lilu nnifsu bil-vjolenza imma se jsofriha minn dawk li ma jridux jilqgħu il-kelma. U Pietru mqanqal bl-ammirazzjoni lejn il-mulej, fatti jgħidlu mulej, bl-imħabba tiegħu lejh u bil-fattu ukoll li bħala ludi għalih il-Messija li kien diġà ħabbru mnebbaħ mill-missier ma kienx ikun xi ħadd li se jsofri imma se jirbaħ dejjem. Allura jgħidlu Alla ħares mulej ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. U Ġesu li marbut mar-rida ta' missieru u li qed jifhem u jara li biex juri l-imħabba tiegħu irid jilqa' wkoll ġew l-istonku tiegħu id-daqqiet li se nagħtuh għax ma rridux li jħobbna, jgħidlu inti ta' tfixkil għalija. Lil Pietru jgħidlu xi ħaġa li se jgħidha lil kull wieħed waħda minna. Jekk jogħġbok erġa' lura wara, jien immexxi. Meta jgħidlu itlaq minn qudiemi ma jfissirx sparixxi, imma inti wara jien għall-lider immexxi jien. U se mmexxi billi nobdi lill-Alla il-missier li huwa mħabba. U li peress li ħalaqna liberi jaf ukoll li fil-kont se jkun hemm ir-rifjut tagħna. Kull min irid jimxi wara Ġesu irid ukoll jaċċetta dan is-salib, għax is-salib mhuwiex biss aħna ħafna drabi s-salib inqisuh il-mart, il-paċenza li jridu nieħdu, is-salib huwa l-fatt li inti tipprova tkun lejali lejn Ġesu, tobdih, u se jkun hemm min ikasbrek, min iwaqa' kaċċajt, min jiġbaħna noda, qed jaħli ħajtu jagħmel is-sewwa. Jekk inti għandek okkażjoni tisraq il-proxmu, isolħu, mhux tkun onest. Jekk inti titlef sold għax inti onest, qed terfa' salibek l-aħwa ħuti. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, jiġħad lilu nnifsu, imma niġħad minn jien, le, ma nistax niġħad minn jien li ħalaqni Alla u fija ra kulma u tajjeb, jien minn jien kif jien. Imma hemm aspetti li għandi bżonn niġħad ir-rabja tiegħi, ir-reba tiegħi, il-fatt li kull meta nħares lejn persuna naħseb biss fil-vantaġġi għalija jew fil-pjaċir tiegħi, hemm aspetti li hemm bżonn niġħad biex jiena ngħix ta' nies u dak li qed jitlob minni Ġesu. X'jiġifieri titlef ħajtek? Ġesu hemm minnhom jgħidli min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi jisiba. Diffiċli tifhem di, imma x'jiġifieri? Jekk inti ssalva titlifha, imma jekk tittilfa ssalva. Seklu ilu kien hemm ħassib poeta Franċiż Charles Pegu, miskien miet ta' żgħira fl-1914 għaliex kellu jmur għall-gwerra u wara ftit xhur sparawlu tir ġo moħħu. Imma laħaq kiteb ħafna affarijiet sbieħ fl-1908 wara żmien ma jemminx falla u jkasbar dak kollu li għażis għalina.
reġa' skopra l-fidi f'Ġesu. U kiteb ħsibijiet profondi, minnhom jitkellem fuq din il-kelma ta' Ġesu jgħid jekk inti titissalva ħajtek ma tix tqisha kif issalva teżor, min isib teżor iżommu għalih. Anzi ma jgħidx fejn qiegħed għax mala jiġu jisirquh, imma jgħix għażbeku pegu le, inti trid issalva ħajtek billi titlifa, billi tċedija, billi taqsamha mal-oħrajn. Kemm ħaġa sabiħa li aħna it-teżor għażiż li għandna tal-ħajja minflok inżommu ħalina u hekk nitilfuh, naqsmu mal-oħrajn, inċeduh. U f'dik id-disponibilità l-oħrajn, f'dik il-kapaċità li jiena naqsam li għandi, it-talenti li għandi, l-imħabbiet tiegħi mal-oħrajn, insib ħajti. Li nitlef ħajti u nsiba. Minu ġenitur u għandu il-grazzja li fiħdanu ħaddan lil frott ta' mħabtu, jaf siġifieri titlef ħajtek biex issiba. Kemm ħaġa sabiħa wkoll min jagħti ħajtu għandna Salezjana dejna llum. Fader Fabio bħal tant Salezjani oħra ta' ħajtu biex iż-żgħażagħ jiltaqgħu ma' Ġesu. Ta' ħajtu imma saba. U miegħu sabuha ħafna oħrajn. Hekk ukoll il-vokazzjoni tar reliġjużi tas-saċerdozju imma anke tal-insara. Li tagħti ħajtek mhix li titlifa imma li ssiba. Għaliex il-qamħa, il-ħabba tal-qamħ, Ġesu jgħid ukoll, jekk ma taqax u tmut tibqa' weħedha, imma jekk taqa' u tmut tagħmel ħafna frott. Ejjew nitolbu il-Mulej Ġesu il-grazzja li ma nibżgħux naqsmu ma' ħajjitna mal-oħrajn u nitilfuha. Charles Peggy u nieqaf dan il-ħsieb tiegħu jgħid aħna ma nistgħux insalvaw jekk mhux flimkien. Waħdi ma teżistix is-salvazzjoni ta' waħdi, għaliex jiena rrid niltaqa' ma' dak li meta għallimna nitolbu ma għallinx ngħidu missieri, jisu ħaġa tiegħi, imma missierna. Aħna nsalvaw flimkien. Ejjew nitilfu ħajjitna biex insibuha fl-imħabba u l-għoża ta' bejnietna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawl ta' din il-kelma ta' Alla llum jew nitolbu għall-Knisja biex tibqa' mibnija fuq il-blata samma tal-fidi ta' Pietru u fl-istess ħin qatt ma tkun ta' tfixkil għal ħutna. Nitolbu għal min qiegħed jibża jitlef ħajtu għax jixtieq isalva biex il-mulejja tieħu d-dawl jifhem li meta jitlifa jsalva. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'daw l-aħħar sigħat u f'daw l-aħħar ġranet.
Mod speċjali dawk ħutna li mietu mewta violenti biex il-mulej ikunu il-ħniena u l-maħfra u l-paċi tagħhom. Nitolbu għal kull minu mill-qut mill-pandemija tal-COVID-19, kull min irid isifer, kull minu marit, kull min qed jieħu ħsieb il-morda, l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna u madwar id-dinja biex il-mulej ikun id-dawl, l-għoża u l-qawwa tagħna. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħna niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u l-xox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Inħabru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Imqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Kull tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex din l-ikla ta' mħabba twettaq l-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fruħna bi Kristu Sidna. Qabel nagħtikom il-barka nixtieq nirringrazzja ħafna lill-poplu ta' Ħaddingli, lill-Arċipriet u lil kull min għen biex aħna nkunu nistgħu matul ix-xahar ta' Awwissu inwasslu l-Ewkaristija fid-djar ta' ħafna nies minn din il-kappella ħelwa dedikata lil Santa Marija Maddalena fuq l-irdum ta' Ħaddingli. Kallit minn Settembru immorru f'kappella ċkejkna u ħelwa oħra fil-Gżejjer eżistana. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-kappella dedikata lil Santa Marija Maddalena f'Ħaddingli li minna wassalnilkom il-qudiesa matul ix-xahar ta' Awwissu. Min jixtieq jgħin l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel mit-2 sal-ġimgħa filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar informazzjoni. Infakrukom li d-dispensa tal-obbligu tal-qudiesa tal-Ħadd għadha fis-seħħ u għalhekk nappellaw lil persuni vulnerabbli biex jibqgħu isegwu l-qudiesa mid-dar. Il-persuni mhux vulnerabbli huma mistiedna jattendu għal qudiesa fil-waqt li jkomplu josservaw b'attenzjoni id-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.